Illum se nkomplu niskopru daqsxejn x'inhuwa il-verb. Se nkomplu naħdmu fuq il-grammatika u se nkomplu naraw daqsxejn x'inhuwa il-verb. X'inhu il-verb? Il-verb hija dik il-kelma li turi azzjoni. Imma nistħejjilkom tgħiduli u azzjoni x'inhi? Azzjoni hija meta tagħmel xi ħaġa. Kull darba li tkun qed tagħmel xi ħaġa tkun qed tagħmel azzjoni. U allura dak huwa verb. Eżempju, niġri. Mela allura niġri huwa verb. Jew eżempju, jorqod. Jorqod huwa verb ukoll. Jew tisfel. Tisfel huwa verb ukoll. Jew inkella jaqbżu. Qegħdin naraw dawn ix-xadini jaqbżu. Dawn huma kollha eżempji ta' verbi. Issa, diġà rajna illi il-preżent jissejjaħ ukoll imperfett. Importanti niftakru dawn il-kelmiet. Il-preżent jissejjaħ ukoll imperfett. Fil-waqt illi il-passat jissejjaħ ukoll perfett. Il-passat huwa perfett. Ejja niftakru daqsxejn ukoll liema huma il-pronomi personali għaliex issa se niġu bżonnhom dawn. Mela għandna l-ewwel persuna singular huwa jien jew jiena. It-tieni persuna singular huwa int jew inti. It-tielet persuna singular femminil huwa i jew hija. It-tielet persuna singular maskil hu jew huwa. Nistħajlkom tgħiduli imma miss, liema wieħed nista' nuża? Jien jew jiena, int jew inti, i jew hija, hu jew hija. Tuża liema waħda trid inti, ma tagħmilx differenza. Inkomplu niskopru ftit ieħor il-persuni l-oħra. Għandna l-ewwel persuna plural, mela dan huwa aħna, it-tieni persuna plural jiġu intom u it-tielet persuna femminil u anke maskil fil-plural jiġi huma. Issa nerġgħu niftakru daqsxejn meta jkollna verb ikkonjugat. Mela il-konjugazzjoni tal-verb dejjem nieħdu il-verb fil-mamma. Il-mamma x'inhi? Il-mamma nsibuha billi ngħidu huwa x'għamel ilbieraħ. Huwa x'għamel ilbieraħ imbagħad la darba jkolli il-verb f'idejja immur għall-erq. Ħanaħdmu eżempju flimkien ħatifhmuni aħjar. Mela għandna l-eżempju ta' verb li huwa maħdum, il-verb huwa nirbħu, mela ħanistaqsu huwa x'għamel ilbieraħ. Huwa min nirbħu huwa rebaħ. Mela kif qegħdin taraw, il-verb rebaħ huwa magħmul minn konsonanti u vokali. Issa x'ser nagħmel jiena biex minn dan il-verb li huwa il-mamma noħroġ l-erq se nneħħilu il-vokali u allura ħanispiċċa bil-konsonanti r, b, h. Dawn huma t-tliet konsonanti ta' dan il-verb. Importanti tinnutaw li l-ewwel għandna ir-r, u mbagħad għandna il-b, u mbagħad għandna il-h. Għaliex qed ngħid hekk? Għaliex issa ħanaraw kif jinħadem dan il-verb fil-preżent. U allura il-konsonanta r ħankun qed nirreferi għaliha bħala konsonanta numru waħda, il-b ħankun qed nirreferi għaliha bħala konsonanta numru 2 u l-h ħankun qed nirreferi għaliha bħala konsonanta numru 3. Il-verbi li jibdew b'lajn fil-bidu jista' jkun li gerfxuna. Eżempji ta' verbi li jibdew b'lajn għandna l-verb għamel, għandna l-verb għatas, għandna l-verb għafas u għandna anke l-verb għalaq. Dawn m'għandhomx għalfejn igerfxuna għaliex għandna dejjem nużaw il-mudell rebaħ
jew il-mudell rikeb. Innutaw illi għamel, għatas, għafas u għalaq kollha għandhom 3 konsonanti radikali, jiġifieri għajn mel, għajn ts, għajn fs, għajn l, u anka rebaħ għandu 3 konsonanti r, b, h, u rikeb għandu 3 konsonanti wkoll r, k, b. Nużaw dawn iż-żewġ verbi għaliex l-ittra r hija konsonanta qawwija u toħroġ dejjem, allura mhix ħadd tfixkilna bħal fil-każ tal-għajn illi xi kultant tbiddel il-ħoss tagħha jew inkella ma tinstemax. Mela kif qegħdin taraw għandi il-verb għamel, mela l-ewwel konsonanta l-għajn hija mal-ewwel konsonanta r, it-tieni konsonanta m ħatmur mat-tieni konsonanta k, it-tielet konsonanta l ħatmur mat-tielet konsonanta b. Innutaw kif fin-nofs għandi il-vokali u l-vokali, il-vokali u l-vokali. Mela naraw issa kif ħajinħadem dan il-verb. Mela għandi il-verb rikeb, tinsewx illi qegħdin naħdmuh fil-preżent, jiġifieri fl-imperfett, u allura ħajkolli bżonn il-konjugazzjoni tal-verbi. Il-konjugazzjoni tal-verbi huma n, t, j, t, n, t, j. Ħafna minnkom tiftakruhom dawn bħala ninu, toninu, jaħasra, tibkix, ninu, toninu, jaħasra. Mela meta jiena ħanaħdem dan il-verb, l-ewwel irid nagħmel il-konjugazzjoni fuq quddiem, imbagħad għandi jiena nirkeb, inti tirkeb, u jirkeb, i tirkeb, aħna nirkbu, intom tirkbu, huma jirkbu. Innutaw x'għamilt f'din il-kolonna jiena. F'din il-kolonna erġajt għamilt in, t, j, t, n, t, j l-istess kulur safra biex tarfuha bħal verb rikeb. Imbagħad il-vokali i għandha l-istess kulur, qegħdin taraw li jiena ktibt v minflok ktibt i biex intom timxu ma' dan il-mudell. Imbagħad għandi l-ewwel konsonanta numru 1, wara ġiet il-k mela konsonanta numru 2, imbagħad għandi il-vokali l-oħra mela għandi l-vokali u konsonanta numru 3 u konsonanta numru 3. Mela dawn huma il-modelli li aħna qegħdin nużaw. Issa, minn hawnhekk nitlobkom biex taqbdu karta u ħataħdmu il-verb għamel fuq il-mudell rikeb. Għandkom il-mudell rikeb qudiemkom apposta u intom fuq il-karta li se ssibu bħalissa ħatiktbu il-verb għamel. Dejjem ħanaħdmuh fil-preżent, ok? U jiena ħanitlaq it-timer issa, ħanitlaq il-ħin issa, għandkom minuta biex taħdmu dan il-verb. Fidejkom. Fadlilkom ftit sekondi, tal-waqt waqafna. Ok, suppost li issa spiċċajna il-ħidma ta' dan il-verb. Issa li ser nagħmlu ħanaraw ħanikkoreġu jekk ħdimtuh tajjeb jew le. Mela kif qegħdin taraw fl-ewwel kolonna għandna rikeb, fit-tieni kolonna għandna il-verb għamel, u mbagħad għandna fit-tielet kolonna dak li għamilna qabel bil-vokali, konsonanti u vokali.
Għantikom ftit ċansa kemm intom ukoll tikkorreġu dan ix-xogħol. Nispera li ġibtuh tajjeb u nispera wkoll li fimtu il-verb kif jinħadem. Insellmilkom girls.